Bħalissa aktar minn 2800 familja qegħdin igawdu mit-tisħiħ tal-benefiċċju tal-kera, benefiċċju li kien introdott fl-2019 u li issa se jkun imsaħħaħ biex tkun assigurata l-affordabilità fis-suq tal-proprjetà. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Gvern bit-tema inwettqu flimkien li jindirizza il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrik Galdes. Il-Ministru Galdes qal li dan it-tisħiħ f'din il-miżura beda minn Jannar ta' din is-sena u semma eżempji ta' kif din il-miżura qed tajn lill-familji. Koppja li għandhom żewġ titfal jew aktar li dħul massimu tagħhom huwa ta' ftit aktar minn 13,500 euro u li għandhom kirja ta' 9,600 euro fis-sena, issa se tkun qed tirċievi sa massimu ta' 5,000 euro fis-sena jew 416 euro fix-xahar. Dan se jfisser żieda ta' 1,200 euro fis-sena jew 100 euro fix-xahar. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa għalli dan joffri firxa wiesa ta' għażla u serħan il-moħħ li kulħadd ikollu saqaf fuq rasu għalli din l-iskema tingħaqad ma' kullana ta' proġetti oħra li qegħdin isiru mill-Awtorità tad-Djar. Ħajkun hemm tisħiħ fil-ceiling ta' kemm jista' jkunu eligibbli għalihom il-familji. Li nixtieq ngħid biss huwa li din hija skema targeted u preċiża, jiġifieri li tieħu konsiderazzjoni id-dħul tal-familji kif ukoll il-prezz tal-proprjetà fejn ikunu qegħdin jikru. Permezz ta' dan il-kalkolu ħajkunu qegħdin jirċievu aktar benefiċċju biex iħallilhom kwalità ta' ħajja aħjar. Il-Ministru Rodrik Galdes fisser li b'din il-miżura ġew implementati 6 minn 7 miżuri tal-baġġet għal din is-sena minn dan il-Ministeru u dan huwa ekwivalenti għal 86% tal-miżuri. Tara l-iskemi kollha li qed nagħmlu llum hija parti mill-viżjoni tagħna li nindirizzaw il-housing affordabli. U għadna ma waqafniex hawn tfadlilna ħafna iktar x'nagħmlu, però din tat-tisħiħ tal-benefiċċju tal-kera bbażata fuq dak il-viżjoni li kellna 4 snin ilu qed tiġi aġġornata wkoll illum. Is-Segretarju Permanenti ta' dan il-Ministeru Mark Musu semma li fost il-miżuri li twettqu hemm dik tal-għotja ta' 10,000 euro f'10 snin għal dawk li se jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom li għaliha applikaw aktar minn 2,200 persuna u l-iskema ta' New Hope fost oħrajn.